Malta għandha pjanu strateġija ċara biex tilħaq il-miri ambjentali tagħha. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima it-tlieta filgħodu. Fil-fatt il-professur Simon Borġ, l-ambaxxatriċi Maltija dwar it-tibdil fil-klima, tennit l-importanza li l-isfida tal-fenomenu tat-tibdil fil-klima tittieħed b'serjetà kbira. F'rigward ta' Malta, l-professur Borġ tenniet li Malta għandha 34 sena ta' esperjenza, madankollu għandu jkompli l-impensa biex Malta tilħaq il-miri ambjentali tagħha. Dan ta' partikolarment ukoll f'dak li għandu x'jaqsam ma' Trattat ta' Pariġi u l-Fit for 55 Package, liġi li tipproponi reviżjoni fil-miri ambjentali Ewropej għall-2030. Jekk l-affarijiet iċ-ċirkostanzi jittiebu, ovvjament wieħed għandu ċans jirrevedi anke dawn il-miri. Kif għamlet fil-fatt l-Unjoni Ewropea li kienu bit-tnaqqis ta' 40% imma żiedithom għal tnaqqis ta' 55%. Ġifier proċess huwa wieħed illi jista' jerġa' jiġi revedut dejjem jekk hemm il-possibilità. Intantu din il-konferenza intervjena wkoll il-Ministru għall-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Aaron Farrugia. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Farrugia rrimarka kif id-diskussjoni trid tkun waħda li tmur lilin minn elementi partiġjani. Spjega li issa b'differenza għal snin passati Malta għandha pjan b'saħħtu effettiv fil-qasam fosthom l-istrateġija tnaqqis tal-emissjonijiet. Dawn il-miri jinkludu dik li Malta tkun carbon neutral sal-2050 b'miri intermedjarji ta' dekarbonizzazzjoni. Il-Ministru Farrugia tenna wkoll kif il-budget tal-2022 juri verament l-impenn tal-Gvern f'dan il-qasam fosthom bżieda flottijiet għal xiri ta' karozzi li niġsu inqas u l-miżura ta' trasport pubbliku b'xejn. Quddiem is-summit tal-COP26 li se jkun qed isir fi Glasgow fi ftit jiem, il-Ministru Farrugia għalhekk. Allura, nkunu assertivi biex dawk il-pajjiżi li qegħdin jgħidu li jew mhux ħajattendu COP26 ġewwa Glasgow, jew ħajjiġu reluctantly, jew inkella addirittura qed jgħidu li l-miri ħajħuhom 10 snin wara, aħna nemmnu illi dan l-aġir għandu jimxi lejn id-direzzjoni li l-Unjoni Ewropea qed tagħti. Ġifieri nkunu leaders hemmhekk u anke bħala Malta ħankunu leaders ukoll ma' small island states għaliex Malta tista' verament taqsam dawn il-pajjiżi best practices u l-expertise tagħna.